L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Ħabakuk. Mulej, kemm se ndum nokrob għall-għajnuna u int ma tismax, jew ngħajjat vjolenza u int ma ssalvax. Għaliex turini l-ħażen u inti toqgħod tħares lejn il-ħtija. Qudiemi erda u vjolenza, hemm it-tilwim u l-ġlied dejjem jiżdied. Imbagħad il-mulej wieġeb u qalli: ikteb id-dera, onqoxa fuq tavlozzi. Hekk li ikun jista' iħaffef min jara. Għax id-dera sseħħ meta jkun waqta. Tistenna sa ma ttemm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, int stennija għax tiġi żgur. Ma tiddawwarx ma tasal. Araħ jinfena min mhux ruħu sewwa, iżda l-ġust jgħix bil-fedeltà tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru blena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nesqu qudiemu bana ta' ratt il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxtaħtu qudiemu. Arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Isimgħu leħen il-mulej u twebsux qalbkom. It-tieni qari. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostolu Timotju. Aziz, infakkrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejt ta' idejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża', imma spiritu ta' qawwa, ta' mħabba u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal Sidna, anqas minħabba fija, priġunier tiegħu, imma qsam miegħi id-tbatija għall-Evanġelju u għafda fil-qawwa ta' Alla. Żomm quddiem għajnejk l-eżempju tat-tagħlim sħiħ li smajt minn għandi, fil-fidi u fl-imħabba li huma fi Kristu Ġesu. Ħares bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu li għammar fina it-teżor sabiħ li kien fdat fidejk. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien l-apostli qalu lill-mulej: kattar fina l-fidi. Weġġibhom il-mulej: kieku kellkom fidi mqar daqs żerrija tal-mustarda, kontu tgħidu lil din is-siġra tat-tut: inqala u mur tħawwel fil-baħar. U hi kienet tisma' minnkom. Wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa se jgħidlu: ejja Isa uqgħod għall-ikel. Jew lesti li x'niekol. Ilbes il-fardal u nawwi li sa ma niekol nixrob jien. Imbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħar lil qaddej tal-li jkun għamel li ordnalu. Hekk ukoll intom, meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati għejdu: aħna qaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej.